Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Grazzi mulej ta' din l-Ewkaristija llum, hekk nitolbuk missier ħalli f'isem u fid-dem ta' Ġesu ibnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tidlek u tbierek u tipproteġi dil-Qudiesa li ħa niċċelebraw bl-Ispirtu Santu l-Ispirtu tal-Qdusija. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ikunu ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Eżis nilqakom intom li qegħdin issegwu din il-Qudiesa, qegħdin fejn qegħdin familja, postijiet tax-xogħol, sptarijiet, residenzi tal-anzjani, qegħdin fejn qegħdin nilqakom minn qalbi għal din il-Qudiesa. U ejjew hekk f'dal-mument sabiħ nitolbu il-mulej jaħfrinna dnubietna ħalli din il-Qudiesa tinżel balzmu fil-ħajja tagħna. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li mqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Ħajħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u minn issa jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Għatina mulej li kif taħt il-velu tal-misteru qegħdin nagħmlu bil-ferħ it-tifkira solenni tal-qawmin ta' ibnek għal-ħajja, hekk ukoll fit-tieni miġġija tiegħu ikun jistħoq ilna lena mal-qaddisin tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, dak li marru ma' Pawlu wasluh sa' Ateni. U mbagħad reġgħu lura bl-ordni għal Sila u Timotju biex imorru ħdejh mill-aktar fis. U mbagħad Pawlu wieqaf f'nofs l-Areopagu qabad jitkellem. Irġiel ta' Ateni, qiegħed nara li intom f'kollox nies mill-aktar reliġjużi. Jiena għaddej u nħares lejn ix-xbijat qaddisa tal-qima tagħkom, sibt ukoll altar b'din il-kitba fuqu. Lill-Alla mhux magħruf. Għalhekk dak li intom tqimuh bla ma tarfuh, inħabbarulkom jien. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fiha,
u li hu s-sit is-sema u l-art. Ma joqgħodx f'tempji maħduma bl-idejn, anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kienet tonqsu xi ħaġa u li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmlu fuq wiċċ l-art kollha u qasmilhom bil-qies iż-żminijiet u t-truf tal-art fejn għandhom jagħmlu. U dan għamlu biex huma jfittxu lil Alla u forsi jħossuh b'idejhom u jsibuh. U tassew, u mhuwiex il-bogħod minn kull wieħed minna. Aħna fih ngħixu, nitħarku u aħna. U kif qalu xi wħud mill-pojeti tagħkom, aħna tassew nisel tiegħu. Mela la darba aħna nisel ta' Alla, m'għandniex naħsbu li hu jixbaħ lid-deheb jew lill-fidda jew lill-ħaġar, isu sbija ġejja minn senet u moħħ il-bniedem. Alla għala għajnejh sakemm il-bnedmin kienu għadhom ma jafux. Issa għarrafhom li kulħadd għandu jindem u fejn hu. Għax hu għażel jum li fih għandu jagħmel ħaq ġust mid-dinja permezz ta' bniedem li ħattru hu. U ta' dan kollu tapprova quddiem kulħadd billi lilu qajmu mill-imwiet. Malli semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-imwiet, xi ħud minnhom bdew jitqu. Iżda oħrajn qalu, nerġgħu nisimgħuk fuq dan darb'oħra. Hekk Pawlu ħareġ minn ġo nofshom, imma xi wħud issieħbu miegħu u emmnu. Fost dawn kien hemm ukoll Dionisju, l-Arjopagita, u waħda mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lil Alla. Ismewietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Flimkien? Ismewietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru l-mulej mis-smewiet, faħruh fl-ogħla smewiet. Faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċiti tiegħu kollha. Flimkien? Ismewietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Is-slaten tal-art u l-ġnus kollha, il-kbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u xbejbiet ukoll ix-xjuħ flimkien mat-tfal, ħajfaħru isem il-mulej. Flimkien ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Għax ismu waħdu l-għoli sebħu l-fuq mill-art u s-sema u olla l-qawwa tal-poplu tiegħu. Dan hu tifħir għall-ħbiebu kollha. Għallu li Iżrael il-poplu għażiż tiegħu. Flimkien, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Jien nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu: baqali ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma lissa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-Verità iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom.
Dak kollu li għandu l-missier huwa tiegħi. Għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Namlu tal-bażajra l-ispirtu tal-mulej ħajtina kelma li tolqotna f'qalbna u tamlinna l-ġid. Il-qari tal-lum huwa qari mill-isbaħ. Għandna lil Pawlu fl-Areopagu ta' Ateni, post fejn Pawlu jara il-ħtieġa li jiddialoga u jibni pontijiet, kif qalinna Papa Leon 14. U anke fis-soċjetà Maltija, fid-dinja tal-lum, hemm bżonn li aħna bħala nsara nibnu pontijiet u niddialogaw. U nwasslu imma il-messaġġ ta' Kristu li aħna insara, li aħna dixxifli tiegħu. Il-messaġġ ta' Kristu illi jolqot il-ħajja tagħna. Il-messaġġ ta' Kristu li jolqot is-soċjetà tagħna li jitkellem fuq il-bżonn tal-rikonċiljazzjoni, tal-ġustizzja, tal-maħfra, tal-kompassjoni, tad-difiża tal-ħajja mill-bidu sa tmiem naturali tagħha u li din ħajja nibżaw għaliha u mhux noqtluha u lanqas inħajru min joqtol lilu nnifsu. Ikompli l-messaġġ ta' Ġesu li joħloq din il-kompassjoni ta' kera l min qed ibati anke fuq is-sodda tal-Mart li nibqgħu miegħu u magħha sal-aħħar nuruh l-imħabba tagħna u nuruha l-imħabba tagħna. Il-messaġġ ta' Kristu li jmur għand min jiżbalja, bħalma niżbalja int u tiżbalja int. Ukoll, jiġifieri li nagħtu it-tieni ċans li persuna tirriforma ruħha. Il-messaġġ ta' Kristu li f'dinja li qed titlef lil Alla, Ġesu jagħti id-dawl tal-kuraġġ, id-dawl tat-tama. U għalhekk illum eżis nitolbu l-Ispirtu Santu biex bħala nsara ifakkarna f'dawn il-veritajiet u jtina l-kuraġġ biex inxandruhom. M'għandniex għalfejn nibżgħu, anzi, għandna għalfejn bil-kuraġġ kollu bl-umiltà u bl-imħabba u b'kompassjoni inwasslu dal-messaġġ, speċjalment il-dawk li qed ibatu jħossuhom weħidhom. U għalhekk inti li qed tisma' dil-Qudiesa u tħoss li qiegħed waħdek qiegħda waħdek, tħossok mitluf u mitlufa, itlob l-Ispirtu t'Alla ħajurik it-triq. Fakkarni mulej li jiena inti qed tgħix fija, li jiena ngħix fik. Fakkarni mulej nafda li din nifsi fidejk Spirtu Qaddis u tini l-kuraġġ ħalli niftaħ qalbi għall-għajnuna li trid tagħtini. Tini l-kuraġġ ħalli ma nibżax inxandar il-messaġġ ta' Ġesu. U l-aħħar ħaġa mulej nitolbok tfakkarni li meta tinxandar il-verità ta' Ġesu ibnek, jiena qed nagħmel opra ta' ħnina, qed inkun ta' kuraġġ għal min qata' qalbu, qed inkun ta' dawl għal min tħawwat, qed inkun ta' sosten għal min telef it-triq. Grazzi Spirtu t'Alla u kompli għamilna Knisja waħda. Nitolbu lill-missier ta' Sidna Ġesu Kristu biex jibgħatilna l-Ispirtu Difensur ħalli jibqa' dejjem magħna u jammar fina. U allura ngħidulu hekk, ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għat-teoloġi u dawk li jwasslu l-kelma f'ambjenti akademiċi biex jifhmu li l-missjoni tagħhom jaqduha f'isem il-komunità tal-Knisja li x-xandar mhux l-erf astratt fl-arja imma l-persuna ħajja ta' Kristu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għal-mexxejja politiċi biex iħallu l-proġetti tagħhom
jiġu mdawlin mill-ġid komuni tal-umanità u jaħdmu għal-verità li tinsab fik mulej il-ħalliq ta' kollox nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għal-ħutna li jinsabu fl-iżball u jaħsbu li r-raġuni umana se ssolvi l-problemi kollha tal-ħajja nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. U għalina biex il-kelma tiegħek li nisimgħu kuljum twassalna l-verità sħiħa ta' Kristu li jmexxi l-azzjonijiet tagħna nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għażissija u żiż oħti inti fejn qiegħed u qiegħda tella it-talba tiegħek fuq l-artal. Nitolbu, ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Missier Qaddis, għatina d-don tal-verità ta' ibnek Ġesu li tingħata lil min jgħix bil-fiduċja u l-ħelsien tal-Ispirtu li jammar f'dawk li jħobbuk bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, interessaqtna lejk u tajtna sem min-natura tiegħek. Alla wieħed u l-għoli għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li intarraftna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U flimkien iżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Għax hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr. Iżda b'ferħa kbar inxandru l-glorja tiegħek f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-lejl tagħna. Bieħu li tiddawl jittwildu għal ħajja ta' dejjem, bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal dawk li jemnu, għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-kol għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-freħ tal-lejt mxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli flimkien moħħna oħna l-Verġini Marija bla qiegħda jitennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Tellaw f'dan il-mument il-daw kollha li qed ibatu fuq l-artal. Qaddis tas-sew int mulej, int waħdek lajnu l-qawwa ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek ħajsiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati għal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal. Ħudu xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dunubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Iżis dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inċandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek il-ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li se nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqgħu fl-imħabba flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa il-Jun 14. L-isqof tagħna Charles, l-isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar mulej qaddis fil-mejtin kollha. U niftakru ħuti fl-erwieħ eżies tal-purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fis-sliem. Amen. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fejn fiħem il-Verġni mqazza u Malla Marija. L-Apostli, San Giuseppe, l-Apostli l-Qaddisin, fosthom San Franġisku, Santa Faustina u Santu Wistin li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U ħanitolbu talba tal-missierna, nofru għal min iweġġanna qalbna, għal min inweġġaw il-qalb tiegħu u għal min ikonna rabja ħuti. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli titin kif is-sema edha fl-art. Ħobsna da kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna, għal-ma naħfru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej mid-deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tijak il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem u slim tiegħi nagħtikom. Tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tagħna, il-Knisja tiegħek. Watina l-paċi u l-imħabba tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. U għatu l-paċi l xulxin. Il-ġisem ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li titqalbina bil-ġisem u dan u il-ħaruf talla, dan u li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jaħda li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
kien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox bil-ħnina tiegħu il-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar b'ilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw ukoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-Hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja t'Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà ma' ħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk iħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tan isma' tal-tana eħlesenna u qafmana, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik isma' tal-tana. Ġesu li twelet għalina u rrid ikun ibnek bniedem bħalna. O Ġesu,
tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misterju minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jidher fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la taħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li kisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk li aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu u nikkontemplaw fit-tieni misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jidher fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, inbirkinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, inbirkinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, inbirkinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, inbirkinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, inbirkinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, inbirkinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, inbirkinti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, inbirkinti fost in-nisa,
Umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrina d-nubietna, elisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Li konsidraw, li kontemplaw fit-tielet misterju tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jede fl-art. Ħobżnata kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza memnija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza memnija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza memnija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza memnija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza memnija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza memnija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza memnija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza memnija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza memnija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza memnija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna għalik jisma tal-tana, Ġesu li turet għalina rdikur ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna, ħarisna minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nasbu fir-raba misterju minn tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jede fl-art. Ħobżnata kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li kisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun ibnidem bħanna. O Ġesu tija jaffinna d-nubietna ħlista minnar tal-infern, u l-ġena l-erbiħ kolla, specialment li dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijak. U naħsbu, u nikontemplaw fil-ħames misterju minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltatek ikulli titint kif is-sema jida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mnija mulejmijak, birkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li kisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibn tiegħek bħalna, o Ġesu aħfrilna d-nubietna, ħlista min-nar tal-infern,
u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana, slim għalik li jekk ngħidu għaliex aħna nturufnati u li teva li lek li tniedu, għana nibku nolfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, orina wara dan il-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Tlopalina għaddisom malla biex ikun jisqonna dak li wedna Kristu. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għammen. Slim għalik Marija bil-grazza minni għal-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem għammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier Eternalla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spirtu qaddis Alla. Henna lina. Ċirta qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Aħti lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej talba San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha
miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult u mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu il-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka il-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka il-kbiru Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.